Kmieni l-erba filgħodu numru ta' immigranti instabli kienu qegħdin f'Malta b'mod illegali f'rejd li sar il-marsa mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni u li kienu assistiti minn uffiċjali tas-servizz tad-detenzjoni. One News li kien preżenti fuq il-post waqt li kienet isir ir-rejd fl-Inħawi biswit il-korsa ta' żwiemel fil-marsa seta' jsegwi l-andament ta' kif imxiet l-operazzjoni mill-uffiċjali. Ir-rejd beda l-ħabta tas-6 ta' filgħodu u minn informazzjoni li rnexxielu jikseb One News minn fuq il-post inġabru madwar 17 l-immigrant jgħixu f'Malta b'mod illegali. Fil-fatt kif anke l-filmati miġbuda mill-kru ta' din il-kamra tal-aħbarijiet, uħud mill-immigranti kienu diġà lesti u mqajmin biex jibdew il-ġurnata tax-xogħol tagħhom. Kien hawn li twaffqu saretilhom kollha spezzjoni tad-dokumenti. Ir-riżulta li fil-waqt li uħud kellhom id-dokumentazzjoni neċessarja kien hemm ukoll numru ta' immigranti li pprovdew dokumentazzjoni irregolari jew falsa. F'kull istanza li din id-dokumentazzjoni nstabet din ġiet ikkonfiskata mill-uffiċjali preżenti fuq il-post. Bħalma ġara f'każijiet simili fil-passat, issa jibda l-proċessa biex dawn l-immigranti jiġu ripatrijati.